Il-ħmar il-makus idur għalih id-dubbin. Ħsib komuni li jiġi fil-sin bosta li minħabba illi huma jew qraba tagħhom ikollhom isifru barra minn pajjiżna għall-kura jispiċċaw jittilfu l-impjieg tagħhom. Din kienet waħda mill-konklużjonijiet tat-teżi ta' Martina Fenek, tfajla li 7 snin ilu kellha twaqqaf kollox fosthom l-istudji tagħha u tmur għall-kura barra minn xtutna wara li tawa l-aħbar kera illi mardet bil-kanċer. Fit-teżi tagħha illi fokat fuq l-isfidi li jgħaddu minnhom pazjenti Maltin meta jmorru għall-kura fi sptarijiet fir-Renju Unit, Martina konkludiet illi l-fatt li l-pazjenti u qrabathom ikollhom saqaf fuq rashom jeliminaw ħafna uġigħ ta' ras fosthom dawk finanzjarji u psikoloġiċi. Madankollu sabet li hemm bosta sfidi oħrajn li jeħtieġu illi jiġu indirizzati. Hemm diversi sfidi li l-familji jgħaddu minnhom meta jiġu biex isifru għall-kura. Fosthom naħa tar-riċerka li għamilt jiena l-ikbar sfidi li kienu huma sfidi finanzjarji fejn ikollok il-ġenituri tat tfal li jridu jitilgħu għall-kura jew nkella xi ħadd mill-ġenitur li jkun marit u jrid jitla' l-kura jew xi ħadd ieħor li jkollhom iwaqfu x-xogħol tagħhom ħessrem. Martina spjegat li minkejja li ma jaħdmux l-istudenti jaffaċċjaw sfidi oħrajn. Jiena meta esperjenzajta jiena din il-ħaġa 7 snin ilu kont Form 5 kelli nwaqqaf ħessrem l-istudji tiegħi ġifieri meta jien suppost kont qed nagħmel low levels spiċċajt fi triqti l-Ingilterra u ma kienx hemm alternattiva li nagħmel jew low levels tiegħi mill-Ingilterra jew inkompli bil-ħajja tiegħi normali kelli biss ħabba fek kelli jisni nirrepeti s-sena skolastika u mhux tort tiegħi sintendi ġifieri u tal-ebda pazjent ma tkun it-tort tiegħu. L-istudji tagħha rimarkaw ukoll li l-ambjent differenti tal-pajjiż ukoll ħalli impatt negattiv fuq il-persuni involuti. Hemm diffikultajiet psikoloġiċi wkoll dawk li għandek il-pazjent u min ħajtla miegħu min qed jakkumpanjah il-bot mill-familja tiegħu, il-bot mill-ħbieb, il-bot mill-kultura Maltija, mill-lingwa Maltija. Martina spjegat li jawet dan l-istudju għaliex ixtaqet li permezz tal-esperjenza tagħha tajn lil medja ta' 70 pazjent fil-ġimgħa illi jitilgħu għall-kura barra minn pajjiżna. Dejjem xtaqt li jiena dejjem ngħinhom il dawn il-familji ma kellix il-kuraġġ li nidħol għal ners jew għal tabiba, imma xorta rrid li xorta ngħinhom il dawn in-nies. Tħalt l-università, jien għandi meantime u mbagħad tħalt biħġari ngħin il-Puttinu u b'komplejt nara d-diffikultajiet li esperjenzajt jien u li esperjenzaw familji oħra meta kont hemm jiena u bdejt nara li daw id-diffikultajiet għadhom hemm u ħafna nies mhumiex konxi tagħhom. Bħalissa Martina flimkien ma' Puttinu Cares għaddejjin bl-aħħar ħidma biex fl-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla titella edizzjoni oħra tal-maratona ta' futbol fil-kumpless sportiv tal-Marsa. Bl-edizzjoni ta' din is-sena Puttinu se jaħdem biex jiġbor fondi biex jinvesti f'aktar appartamenti fiċ-ċentru ta' Londra sabiex pazjenti li jkunu fi sptarijiet barra minn Sutton jonqsilhom l-iskareġġ tal-ivvjaġġar fir-Renju Unit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.